L-eks ministru laburista Konrad Mizzi rifjuta li wieġeb ħafna mistoqsijiet dwar id-deal ta' tliet sptarijiet minħabba il-biża' li nkrimina lilu nnifsu dan ikkonfermah mal-mikrofonu anki ta' Net News. Huwa baqa' ma weġibx għad-domandi li sarulu meta kien fuq il-pedana tal-qorti. Onorevoli, għaliex għażilt li ma twieġeb għall-ebda domanda fil-qorti? Għandek statement għawek? Għandek statement tiegħi, naħseb. Għandek statement li nippreżentajt fil-qorti? Yes. Għaliex imma żilt li ma twieġeb għall-ebda domanda li sarulek minn Dr. Debona minn Dr. Delija? L-affarijiet kollha saru kif suppost dejjem. Sar kien hemm l-approvazzjoni tal-kabinet tad-diversi tal-proġett throughout the process kif spjegat iġa l-ex-Prim Ministru Dr. Muscat. At this moment in time għaddej Magisterial Inquiry, la darba kif qal imħallef, la darba tispiċċa l-Magisterial Inquiry, nerġa' nitlawnek u nixed. Huwa minnu li set inkrimina ruħek kif għad fil-qorti? M'hemm xejn f'dan il-każ. Kull ma sar buona volontà bl-approvals tal-kabinet u la darba tispiċċa l-Magisterial Inquiry, niġi l-qorti u nixed bil-qalb kollha. Inti qed li qed inkussru lek id-drittijiet fundamentali tiegħek, għaliex għad hekk fil-qorti? Għaliex għad qed inkussru lek id-drittijiet fundamentali tiegħek? Thank you. Meta deher quddiem l-imħallef Francesco De Pasquale fil-kawża li fetaħ l-eks kap tal-Partit Nazzjonista Adrian Delija, Konrad Mizzi ħarab kull domanda li jagħmlulu kemm l-avukat Edward Debono u kemm Adrian Delija u minflok wieġeb beda jirrepeti kontinwament il-frażi jien nażel li ma nweġibx. L-avukat tiegħu Carol Peralta jgħid lill-qorti li kien ta' parir lil Mizzi biex ma jixietx f'dan l-istadju peress li ma kienx ingħata disclosure fl-inkjesti maġisterjali li għaddejjin dwar dan id-deal skandalus, deal kundannat anki mill-Awditur Ġenerali. F'kumenti li għaddew wara s-seduta l-eks kap tal-Partit Nazzjonista Adrian Delija spjega kif Konrad Mizzi sanki għażel li jitfaq il-ħtija fuq il-kabinet preżenti. Meta tela mbagħad Konrad Mizzi prova jipponta lejn il-kabinet kollu kemm hu. Issa bih imbagħad illi meta tela fl-aħħar finalment tafu illi na nistennew xhur u bej skuża u bej oħra fl-aħħar tela l-Onorevoli Konrad Mizzi ġab l-avukati miegħu biex jinformana illi ma xtaqx illi jkun bħal ċittadini l-oħrajn normali u ma jiexitx. Fil-waqt li l-eks Prim Ministru Joseph Muscat kien xed li dak kollu li għandu x'jaqsam mal-ftim tal-isptarijiet għadda mill-kabinet, il-Ministru Edward Cicluna xed li sar jaf biss bitra sekondarja waqt is-seduta ta' tnejn tela jiexed ukoll Ronald Mizzi, segretarju permanenti fil-Ministeru tat-Turizmu, illi preżenta l-famuż deal tal-100 miljun euro illi jorbot lil pajjiżna għal dan il-penali kemm il-darba il-Gvern iwaqqa dan il-ftehim skandalus. Il-kawża tal-isptarijiet se tkompli fl-ewwel ta' Marzu f'nofsinhar.